Bil-miżura li introduċa il-Gvern fl-2016 li il-kuntratti tal-kera jridu jkunu reġistrati, saru magħrufa 184 miljun euro dħul mill-kirjiet biex meta mqabbel mas-sena ta' qabel fissret żieda ta' 130 miljun euro li ma baqgħux l-ekonomija S-Sewda u tħallsu miljuni ta' euro f'taxxi fuqhom. Fil-fatt, fl-2016 il-Gvern żieda ta' aktar minn 18 miljun f'taxxi minn kirjiet. Din il-miżura kienet maħsuba biex il-Gvern jinkoraġġixxi id-dikjarazzjoni ta' dħul minn kirjiet fuq bini kemm domestiku kif ukoll kummerċjali. Kif fil-budget għall-2016 li l-Ministru tal-Finanzi Edward Xikluna spjega li l-Gvern kien ċar mill-bidunet dwar il-ħtieġa li tiġi indirizzata l-evażjoni minn dan id-dħul. Il-Ministru dakinhar ħabba li tiddaħħal sistema li titlob li il-kuntratti ta' kera ta' 3 xhur jew aktar kellhom jiġu reġistrati mad-Dipartiment tat-Taxxa. Miżura li ħalliet il-frott hekk kif miljuni kbar ta' ewro ħarġu bis-suq tal-ekonomija S-Sewda. Dawn ir-regolamenti ġodda jippermettu li kemm is-sit kif ukoll il-kerrej jistgħu jirreġistraw il-kuntratt, iżda fin-nuqqas ta' dan is-sit ikun suġġett għal penalitajiet stabbiliti fil-liġi tat-taxxa ta' dħul. Min tarif li l-Ministru Xikluna ta' fil-Parlament jirriżulta li fl-2016 minn dawk li għandhom proprjetà fis-suq u rreġistrawha, il-Gvern daħħal aktar minn 184 miljun euro maqsumin bin-nofs bejn taxxa reġistrata minn kumpaniji u individwi. Ammont li huwa ferm akbar minn dak li l-Gvern daħħal fl-2014 u 2015 rispettivament. Kienu aktar minn 7,000 l-individwi li rreġistraw il-kirja li għandhom flimkien ma' 850 kumpanija.